Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Valerie Thornton. Lum il-Knisja Eżies tagħmel il-festa, it-tifkira tal-għaref duttur tal-Knisja Sant'Agustin. Sant'Agustin ma twilitx nisrani, skopra l-Kristu fit-tfittxija li huwa kellu biex isib il-paċi tal-qalb. Fid-djarju tiegħu imur jikteb dik is-sentenza hekk sabiħa: tard wisq ħabbejtek mulej, għax għarfu meta kien żagħżugħ, imma mbagħad jgħidlu int ħlaqtna għalik u l-qalb tagħna ma ssibx mistrieħ jekk mhux fik. Kemm naħdmu biex inkollna l-paċi, kemm nistinkaw biex inkunu kuntenti. Imma lejna l-kuntentezza, il-ferħ, il-paċi tal-qalb ma jiġux mill-ħwejjeġ, mill-affarijiet. Jiġu biss mill-preżenza ta' Alla f'ħajjitna. Jew għalhekk nitħejjew tajjeb biex din il-Quddiesa, din hija laqgħa ma' Alla, timla verament din il-laqgħa tagħna miegħu mal-mulej, timlina bil-paċi u lena tal-qalb. Jew għalhekk inresqu in-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ġeddet fil-Knisja tiegħek mulej l-Ispirtu li bih imlejt lill-Isqof Sant'Agustin u fawwar bih lilna wkoll biex inħossu wilaġġ għalik biss, għajn ta' erf veru u nfittxu lilek missier imħabba qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Spiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, Kristu ma baħatnix biex nammet, iżda biex inxandar l-Evanġelju. Mhux bi kliem mill-erf sabiex ma jiġix fix-xejn is-salib ta' Kristu. Il-predikazzjoni tas-salib hija bluwa għal dawk li jintilfu, imma għal dawk li salvaw għalina hija l-qawwa ta' Alla. Bħalma hu miktub, neqret l-erf tal-orrief inwarrab id-den tad-dedin. Fejn hu l-erf? Fejn hu l-iskriba? Fejn hu l-filosofu ta' din id-dinja? Forsi Alla ma bellaħx l-erf tad-dinja u billi fil-erf ta' Alla d-dinja berfa ma rfitx lill-Alla. Alla oġbu jsalva lil min jemmen bil-bluwa tal-predikazzjoni. Għax il-Lut jitolbu sinjali u l-Griegi ifittxu l-erf, imma aħna inxandru l-Kristu msallab, skandlu għal-Lut u bluwa għal-Griegi. Iżda għal dawk li huma msejħin, sew Lut sew Griegi, Kristu huwa l-qawwa ta' Alla u l-erf ta' Alla. Għax il-bluwa ta' Alla hija għarfa iktar mill-bnedmin u d-djufija ta' Alla hija aqwa mill-bnedmin. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm min wieġbu flimkien bit-tiba tal-mulej mimlija l-art.
bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Għannu ġusti bil-ferħ lil-mulej, jixir ilhom ifaħruh in-nies sewwa, faħru lil-mulej bid-daq taċ-ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Għax sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox f'fedeltà huwa għamel, u jħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Il-mulej ixejjen il-femijiet tal-ġnus, ifixker il-ħsibijiet tal-popli, imma l-fema tal-mulej tibqa' għal dejjem minn żmien għal żmien il-ħsibijiet ta' moħħu. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Umu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Isru u bitolbu il-ħin kollu biex tkunu tifilħu tjifqu quddiem bejn il-bniedem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Is-saltna ta' smewwiet ixebbħuha ma' 10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-għarus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 qlin, għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux iż-żejt magħhom. Waqt li l-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. Il-għarus iddawwar ma ġie u għalhekk il-koll ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs ta' lejl instemma min jgħajjat ara l-għarus u ħorġu l-qewħ. Dawk ix-xebbiet qamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin: Għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalulu: Għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom. L-aħjar morru għand il-ħanut u ixtru għalikom. Xin dawk marru biex jixtru jiġi l-għarus u dawk li kienu lesti daħlu miegħu għall-festa tat-tieġ u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra u bdew jgħidlu: Sinjur, Sinjur, iftħilna. Iżda huwa ġibhom u qal: Tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela, għaliex la tafu l-jum u lanqas is-sija. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Isru mela u jitolbu biex tkunu lesti li tjifqu quddiem bin il-bniedem. Dan l-invitek tal-mulej Ġesu, xi tfisser tisar? Tisar ifisser toqgħod imqajjem. Hawnhekk mhux qed jgħidilna biex ma norqdux, ma nsibux il-mistrieħ tagħna, imma li nżommu f'moħħna kontinwament il-għan prinċipali ta' ħajjitna. Kif jallimna anke Sant Wistin bil-ħajja tiegħu. U x'għandu jkun l-aktar ħaġa li lilna għandna nżommu u nagħtuha l-ewwel post. X'għandi nħammem dejjem f'moħħi kif insir naf dejjem aktar il-mulej. Għax meta jiġi jimbagħad biex isejjaħli, minix ħaniltaqa' ma' persuna li jien ma nafiex. Imma kif turina l-parabola tal-Vanġelu, ħaniltaqa' mal-għarus, ma' dak li jien dejjem stennejt, ma' dak li jien dejjem xtaqt, ma' dak li jien dejjem fittixt u ħabbejt. Ħatkun għalhekk it-talba tagħna, dik it-talba ta' Sant Wistin: mulej, int ħlaqtna għalik u qalbna ma ssejbx mistrieħ jekk mhux fik.
Ejjew nitolbu din il-grazzja biex il-qalb tagħna ma tistrieħx beħwejjeġ barranin, imma ssib il-mistrieħ tagħha biss fit-tfittxija għal Kristu. B'dawn il-ħsibijiet huma bil-wifqa u nresqulu il-mulej it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għall-Knisja mqazza tiegħek biex tkompli turina t-triq li twassalna għal għandek. Nitolbuk mulej għall-Isqof Anton għatih id-den u l-imħabba u s-sens ta' qadi biex ikompli imexxina għal għandek. Nitolbuk mulej għall-mexxejja tal-pajjiżi għamel li huma jaħdmu biex jaqdu tassew il-bniedem u s-saltan fost l-umanità il-paċi vera. Nitolbu sabiex fit-talb tagħna aħna wkoll bħal Sant Wistin aktar ma nfittxu il-bżonnijiet tagħna infittxu lill-Alla. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija inti dbirek u tqaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. U Alla ta' tieba bla qies inti għamilt kollox għal ġid tagħna. Eħlisna minn dak kollu li jista' jfixkel il-laqgħa tagħna miegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tas-salvazzjoni tagħna, nitolbuk tħenna għalina mulej biex dan is-sagrament ta' tieba tiegħek ikun għalina sinjal tal-għaqda u r-rabta ta' imħabba bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' Santu Wistin, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaha fil-għerf bit-tagħlim li huwa x'għandek u tilqa' it-talb li jagħmilek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, inti lajn ta' kull ħajja, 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 inti lajn ta' ku
Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tar id-dixxipri tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-żewġa San Ġusepp, l-Apostli, Sant Wistin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tagħha. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla.
danu li jneħħi d-dnubijiet tad-dinja, ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Amen.
Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tqaddisna bis-sem li ħadna mill-mejda ta' Kristu biex aħna il-membri tiegħu ninbidlu f'dak li jirċivejna bibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Indu fl-imkien tliet avamarijiet il-Madonna kif talbitna hija stess minn dan il-post qaddis. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.